L-Awditur Ġenerali Charles De Guara qal li permezz tal-għodda magħrufa bħala Climate Scanner li ġiet żviluppata biex tkejjel il-progress tal-azzjoni kontra l-klima, sabet li Malta reġistrat titjib konsiderevoli fil-ġlida kontra it-tibdil fil-klima. Fir-rapport ta' aktar minn 70 paġna l-Awditur De Guara jirrefera fost oħrajn dħul fis-seħħ tal-liġi għall-azzjoni klimatika, it-twaqif tal-Awtorità l-Azzjoni Klimatika u l-Kunsill Nazzjonali tal-Klima u l-impenn ta' Malta biex tippromuovi alternattivi għal sorsi ta' enerġija li jniċċru. Hawnhekk l-Awditur Ġenerali identifika oqsma li fil-fema tiegħu jeħtieġ li jkun hemm tisih fihom il-governanza, il-policies pubbliċi u l-finanzi biex tkun sostnuta il-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Mir-rapport jirriżulta li b'mod ġenerali diġà jeżistu miżuri effettivi ta' governanza l-azzjoni klimatika, iżda esprima l-fema li dawn għandhom jissaħħu f'livell ta' gvern lokali. Dwar il-policies pubbliċi fuq il-klima l-Awditur De Guara qal li Malta tqarreb ħafna mal-policies li ttieħdu fuq livell Ewropew u internazzjonali, fosthom bil-Malta Low Carbon Development Strategy u l-Pjan Nazzjonali għall-Enerġija u l-Klima. Waqt li nota li dawn il-pjani inkludu miżuri ta' mitigazzjoni, l-Awditur De Guara qal li l-implementazzjoni tagħhom tista' tkun affettwata minħabba fost oħrajn nuqqas ta' dejta fl-evalwazzjoni tagħhom. Semma li għada qed tiġi żviluppata sistema li tevalwa l-investiment li qed isir biex jintlaħqu l-miri klimatiċi u skemi ambjentali li diġà qed jitħadmu fosthom il-Green Bonds. L-Awditur De Guara ħeġġeġ lill-Gvern speċjalment lill-Awtorità l-Azzjoni Klimatika biex abbażi tal-Climate Scanner tagħmel mezz biex timmassimizza kemm jista' jkun ir-riżultati li joħorġu mill-lodda internazzjonali.